Il-Gvern ta' Robert Abela m'għandu l-ebda soluzzjoni dwar kif se jkun qiegħed jissalvagwardja l-popolazzjoni Maltija. ċifri illi ħarġu mill-Bank Ċentrali ta' Malta wrew illi la darba l-pajjiż jibqa' dej kif inhu u l-Gvern ta' Abela jibqa' jibbaża l-ekonomija tal-pajjiż fuq il-kwantità, il-popolazzjoni Maltija wawċija se tkompli tonqos filwaqt li l-barranin se jiżdiedu. Dan hekk kif kien intwera iswed fuq l-abjad illi sal-2050 dawk imwilda f'Malta ta' nisel Malti se jonqsu b'14% filwaqt illi sal-2075 se jkomplu jonqsu b'32%. Numri inkwetanti ferm meta wieħed jikkonsidra li sansitra il-Ministru Klaj Karwana, l-istess Ministru li xpruna l-ekonomija bbażata fuq l-importazzjoni ta' ħaddiema barranin, kien sostna li jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin kif huma se jasal żmien li l-Maltin jispiċċaw f'minoranza. Qegħdin ninsew. Se nkunu aħna stess li ħankunu qegħdin niċkienu u jafada pitada dal-poplu jiġi fix-xejn għax mhux se jkun hemm biżejjed minna li jkunu qegħdin jgħixu fuq din l-art. Jekk tagħmel il-kalkulu mbagħad tal-100 sena kompli iktar tinżel. Kompli iktar tinżel. Grava s-sitwazzjoni. Kompli iktar tinżel. U ngħidu xi darba kien hemm il-Maltin. Għax eventwalment jekk il-poplu jkomplu jiġkienu mbagħad in-nies se jitħaltu aktar mal-barranin u l-identità Maltija tkompli tintilef. L-aħħar ċifri uraw illi r-rata ta' fertilità fil-pajjiż kompli tonqos. U għaldaqstant Net News staqsa lill-membri tal-Kabinett ta' Abela x'qed isir biex din il-kriżi tiġi solvuta. It-tnejn filgħodu staqsejna lis-segretarji parlamentari Kita Zopparditanti u Alison Zerafa-Ċivelli dwar din il-kwistjoni. B'din tal-aħħar tirreferina għat-tnaqqis fil-breket tat-taxxa mħabbra mill-Ministru Karwana biex iħajjar aktar twelid. Il-Maltin nattivi sa minn hawn u ftit ta' snin oħra se jonqsu b'14%. X'qed isir? Kif x'ħat tagħmlu? M'għandix dubju li segwejt anke l-miżuri fil-budget li għadda u propju l-Gvern qiegħed jindirizza wkoll dik l-isfida tat-twelid f'pajjiżna wkoll u għaldaqstant matul is-snin se nkomplu nistudjaw is-sitwazzjoni u Gvern Malti se jkompli jkun hemm għal Temnu li biżejjed ta' tax bracket biss. Madankollu, ir-realtà hi li l-isfidi fir-rata ta' fertilità mhux se jissolvew bil-flus biss. So realment Zerafa-Ċivelli qaltilna li l-istudji għadhom għaddejjin. Madankollu hija inkwetanti ferm kif id-dokument imniedi b'tant pompa tal-Viżjoni 2050 ma jinkorporax fih studju demografiku ta' kemm se tkun il-popolazzjoni Maltija 24 sena oħra, partikolarment jekk l-istess gvern irid jimplementa fost oħrajn il-proġett ta' trasport tal-massa. Biex bekk, minkejja l-famuża viżjoni, l-istudji għadhom ma sarux. Ma taħsbux li l-Viżjoni 2050 kellha tindirizza dil kwistjoni tal-popolazzjoni għax tuli li l-istudji għaddejn, ma suppost l-istudji saru le? Francesco Catania, Net News.